Rekord ta' 600 investituri jinsabu f'pajjiżna biex jattendu għal festival tal-iGaming Globali Sigma li għas 7 sena reġgħu għażlu lil Malta biex jeżebixxu l-aqwa talent fis-settur. Is-Sigma Festival sar wieħed mill-akbar fieri tal-iGaming minn madwar id-dinja u fih qed jisibu l-esibituri u investituri interessati f'Malta fil-qasam tal-intelligenza artifiċjali u l-blockchain. Dan hekk kif fl-istess fiera li qed tittella fuq 3 tim ġewwa l-MFCC f'Taqali qed tittella wkoll dik tal-AIBC li tiġbor fiha investituri u individwi mis-settur tal-intelligenza artifiċjali, blockchain, Internet of Things, quantum tech u teknoloġiji emerġenti. Dawn huma setturi diġitali li flimkien qegħdin jiddiskutu jsawru l-futur tal-ekonomija u l-industrija li jmiss fuq livell globali. Il-kap eżekuttiv tal-operat tal-iGaming Malta, Ivan Filletti, għalli f'dan il-festival qed jattendu investituri li teħarsu lejn Malta bħala ċentru ta' eċċellenza għal gaming. Għaw ħafna investituri ġodda li teħarsu lejn Malta, kemm min naħa tal-iGaming, kemm min naħa tal-video gaming, kemm min naħa tal-esports, ġifieri ottimisti ħafna. Il-fundatur ta' Sigma Group, Eman Pulis, għalli huwa ottimist ħafna mir-rispons li qed jieħu mid-delegati u l-esibituri kollha li qed jattendu għal dan il-festival. In-nies kienu ħerqana biex jiġu Malta u ġew bl-eluf. Għandna il-fuq minn 12,000 ruħ ġewwa dil-fira u li għandna differenti mhuwiex biss il-gaming, però laqqamna magħhom ukoll l-emerging technology. Nies mill-blockchain, nies mill-artificial intelligence, nies minn ħafna setturi. Waqt l-inaugurazzjoni ta' din il-fiera, il-Ministru l-Ekonomija u l-Industrija Silvio Xkembli spjega li fuq aspett ekonomiku il-Gvern qed jagħmel jkun hemm implementazzjoni ta' diversi strateġiji li ġew imnedija 3 snin ilu fejn jidħol l-iGaming, video game development, e-sport, immersive technology u crypto fost oħrajn. Aħna bħala Gvern ħakun qed naraw anke bħala Ministru qed nara li nerġgħu nibdew nippushaw kon dak l-impetus ġdid sabiex naraw l-ekonomija tagħna nkomplu niddiversifikawha u nkomplu nikkreaw opportunitajiet ġodda f'niċeċ ekonomiċi ġodda li tant ħdimna fuqhom f'dawn l-aħħar snin. Intant matul il-jum tal-erba' żar il-Festival Sigma il-Prim Ministru Robert Abela u għannota sens ta' ottimizmu fost l-investituri preżenti li qed taħarsu lejn Malta bħala opportunità fejn jinvestu. Dr. Abela awgura li għal sena oħra Sigma Europe tkun fiera oħra ta' suċċess li tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni ta' pajjiżna f'dan is-settur.